Dikom detajin bil-qeda, nir-relassa, u r-robot jaħsel. Kull ma t-tamil, illi tamilu l-mappa, ġiljan ka bil-Wi-Fi, nħalli julu mil-ġol-mobile u jqot jaħselu. Kemmu ħelu. Oġobni, l-robot, prosat. Kif sittu? Nċet tamilu. Ġejt nara robot li xtrajt, vera sabiħ, der? U minn fetaħlek. Xandi ċavetta ta' d-dar tijak. Tajba u kur, bieċavetta ta' d-dar tijak. Kemmu ħelu. Min jaf kif jaħdem. Mela, ħafna nies bħali qatt maraw jew missew robot bidejhom. Semgħu bih dal-famus robot, tista' spjega daqsxejn kif jaħdem. Popolari ħafna huwa toj, ngħidu hekk tad-dar, vera essenzjali għax ħallilek żmien tagħmel faċendi oħra jew tirrilaxi quddiem it-television. Dana sempliċement inti għandek dok ġifej u jiġi parkjat. Jitċarġa, issa għandek mobile biex niftehmu għax huwa. Jitċarġa waħdu. Jitċarġa waħdu. Għaw minnhom li jmeppja lek ukoll ifassallek mamar kollha l-ewwel darba u mbagħad ikollok application tniżilha fuq il-mobile u awtomatikament tista' tagħmel diversi affarijiet. Jew tajlu jagħmellek kollhom kien. Saħan sit anki issa jagħmellek sezzjoni ta' kamra ġej tista' tajlu sma taħt l-iskrivanija biss irid ingħaddaf. Jien, tista' u tinsiex tista' tagħmilha anki meta tiġi ġod dar bil-mobile. Jiġri għandu ħafna kumditajiet. Hemm iktar bażiċi jiġi f'badda hemm skont il-baġit li titħallas. Hemm minnhom li huma l-iktar basic li sempliċement se jiġbru lek it-trapp bħalma tagħmel vacuum cleaner normali. Però hemm minnhom ukoll li se samilhom is-sapun fihom u mhux jaħslu li jitfgħu xi barmil il-mata, ma li jimsħu lek l-art tajjeb. Però l-kumdita tagħha hija taf inti ma nafx minn fejn ġabar it-trapp. Ma nafx minn fejn jiġi. Jista' għandek ħaddim li jkollu għaddej hu, ja? Il-kunditaji l-ewwel nett għandek fatturi laqatna ħafna jien, il-nuqqas ta' ħoss biex tuża vacuum cleaner meta tħassu xi ħamsa ta' filgħodu, ħafna drabi sa tqajjem il-ġinis bejn tkun toqgħod. No ma tantx jagħmel ħoss, prattikament ma jagħmel ħoss ta' xejn. Barra minn hekk tinsiex, inti m'intix qiegħed hemmhekk, battu tiskantek hemm titlef ħin, tiknes u tagħmel dal-affarijiet. Hemm minnhom ukoll fis-suq lokali daħlu dal-aħħar li huma tajbin għall-pets ukoll. Għax ovvjament minn għandu pet u għandu qtates jew klieb li waqgħu il-pil, ma jistax tagħmilhom wieħed minnhom normali li tkun speċi ġi meta jmur jixtri x-xerrej, irid jistaqsi għajdhom isma' jien għandi pet li waqgħu l-pil. Hemmhekk jistu minnhom, ikun ovvjament jiswew naqra iktar, li jkunu tajbin għalhekk. U xi kollhom differenti daw tal-pets għax issa. Kollhom il-braxx iżgħal tapposta biex jiġbru l-pil. U inti dejjem kull ma għandek jiġi taqbad din il-biċċa minn hawnhekk u tbattala wara jitlesti jiġri. Vera sempli tiftaħa, tbattala u daqshekk. Però l-kundera tagħha hija li inti għandek ċans waqt qed tieħu shower. Inti qed tagħmel xi ħaġa wara u qed jaħdem għal il-ħin. U l-isbaħ ħaġa taf x'inhi? Illi ma joħodlok rasek xejn ma jkellmekx ta' kellek u jobdik u jobdik. Però dik il-kundita ma jiswawx l-aħħar tad-dinja xi prezzijiet niżlu ħafna dana kif kienu l-mobiles li bdew mola smewjet u mbagħad niżlu prezzijiet kważi redikoli. L-istess daw ġie naqsu ħafna. Huwa pjatost prodott li kolinkwa mara ta' d-dar se tieħu gost bih, anki qed nagħtiha suġġeriment lill-irġiel li jiġi berda tagħna. Anki għall-irġiel, fimni, speċjalment ħa niftehu tkun id-dar, naħseb titta' tidaqqa tit ukoll, ma speċjalment jekk ikunu jaħdmu t-tnejn. Aw bda, għandek kollox faċli, vera easy. U qed ngħidlek u jiddokja waħdu, isipruħu postu waħdu, hemmhekk wiet, ma jagħtanx ħodlok spazju għax qed naraw mhux ħaġa goffa, ġej xi ħaġa żgħira, u m'għandekx problema ta' xejn. Tajjeb, grazzi. Il-biċċa vetta u kolli daw ta' dejja mela mill-li koppja Sander. Insomma, l-lumara kemm tallimna fuq ir-robots, ja? Imma tajjeb li nsemmu li hawn robots li jagħmlu affarijiet ta' barra minn hawn. Eżempju hemm wieħed li għandu l-fire extinguishers imqabdim miegħu u l-ilma biex meta jaqbad x'imkien ikun jista' jmur iwaddab l-ilma u jitfi n-nar. Tajba jiġifieri grazzi għal dak robot kieku ma jrdux daqshekk postijiet. Aw robots oħrajn eżempju illi jiġbru il-ħmieċ u l-imbarazz li jkun hemm fil-baħar, mhux tajba. U hawn robots oħrajn li jgħinu lill-bdiewa bħależempju jitfgħulhom il-fertilizers u hekk. Tifhem jagħmlu lhom xogħolhom. Taf x'inhuda li iktar muħammuru fi żmien, iktar jiena ħajkollu ċans noqgħod bil-qiegħda b'saqajja mmolin fuq is-sufan u r-robots jagħmlu kollox. Joqgħod naqra fuq is-sufan joqsok int. Mhux tiġi ma tagħmel xejn. U bost it-tenna saqajk fuq id-dej. Mwejja taqti, eh?